Il-Kunsill Lokali Tas-Siġġiewi u l-Fondazzjoni LifeCycle Malta se jorganizzaw attività sportiva fl-okkażjoni tal-Festa ta' San Nikola. Din se ssir ukoll bis-sem tal-Aqdiet Sportivi tas-Siġġiewi. Kull sena LifeCycle torganizza attività ta' Zumba fil-pjazza tas-Siġġiewi. Iżda din is-sena naqdet mal-Kunsill Lokali biex minn barra ż-Zumba tiġi organizzata wkoll attività li tinkludi aktar sport fosthom rowing u cycling għall-adulti kif ukoll basketball u futbol għat-tfal. L-attività sportiva hija parti mill-programm ta' attivitajiet tal-festa tal-patrun qaddis tas-Siġġiewi San Nikola. F'kumment lil dan l-istazzjoni s-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Zambit qalet li l-Kunsill Lokali organizza diversi attivitajiet li jippromovu l-isport. Ifakret li l-attivitajiet sportivi saru parti mill-programm ta' kull sena ta' jum is-Siġġiewi u l-Festa ta' San Nikola. Tenniet li diversi persuni kienu esprimew ix-xewqa li terġa' tibda ssir attività sportiva fil-ġimgħa tal-Festa bil-Kunsill Lokali jilqa' din il-proposta u fl-aħħar snin beda jinkorpora attività sportiva fil-programm tal-Festa ta' San Nikola. Alessia Bsajla Zambit qalet li din is-sena il-Kunsill Lokali qed jorganizza l-attività sportiva ma' LifeCycle Malta Foundation bil-għan illi jkollha wkoll għan filantropiku. Din biss waħda minn sensiela ta' attivitajiet organizzati mill-Kunsill Lokali li matulhom jinġabru fondi għal għan filantropiku fosthom festa għeneb li ssir fl-aħħar ħadd ta' Awwissu u pjazza Miliet. Dawn isiru bris id-Dar tal-Providenza. F'Diċembru kienet organizzata wkoll inizjattiva mal-iskola primarja waqt il-Festa ta' San Nikola tat-tfal biex inġabru 900 euro għall-istrina. Dan fil-waqt li fl-aħħar ġimgħat il-Kunsill Lokali ikkopera mal-Malta Community Chest Fund biex ġew mħawla 550 siġra f'wied ħessri fis-Siġġiewi. Alessia Bsajla Zambit qalet li issa tħares il-qudiem biex tingħata wkoll għajnuna lil LifeCycle mill-komunità Siġġiewija waqt l-attività sportiva tal-Festa. Din l-attività se ssir it-tlieta 19 ta' Ġunju bejn is-6 u 8 ta' filgħaxija fil-pjazza tas-Siġġiewi.